Fl-ewwel ta' Jannar tal-2014 il-Latvja bdiet tifforma parti miż-żona euro. Dan wara 10 snin minn meta l-Latvja saret membru tal-Unjoni Ewropea lura fl-2004. Il-pajjiż Baltiku li għandu popolazzjoni ta' 2 miljun persuna sar membru taż-żona euro mat-tokki ta' nofs il-lejl. Il-Prim Ministru tal-Latvja li mexxa l-pajjiż waqt li kienet jaffaċċja l-ar kriżi ekonomika minn mindu ħareġ mill-Unjoni Sovjetika fl-1990 ġibet l-ewwel karti tal-euro minn ATM fil-kapitali Riga. Fost il-poplu tal-Latvja kien hemm xettiċiżmu kbir dwar dan il-pass iżda l-Prim Ministru jsostni li ż-żona euro toffri opportunitajiet kbar lil pajjiż. Is-sena d-dieħla mistennija tkun il-Litwanja li tingħaqad maż-żona euro. Dan jixed l-isforzi tal-pajjiżi Baltiċi biex jingħaqdu ekonomikament mal-pajjiżi tal-Punent. Intant il-Greċja ħadet f'idejha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea wara 6 xhur ta' Presidenza tal-Litwanja. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin u d-Deputat Prim Ministru tal-Greċja qalu li l-prijoritajiet tal-Presidenza Griega huma l-ħolqien tax-xogħol, il-ħidma għall-Unjoni Bankarja fl-Ewropa u l-ġlieda kontra l-immigrazzjoni illegali.